Il-Vanġelu tal-Ħadd juri il-laqa tas-Sammaritana ma' Ġesu fuq il-bir ta' Ġakob. Ġesu juri ħerqa li lil din il-mara li kellha sfortuni f'ħajjitha jagħmilha l-ġid. Naraw ukoll il-mod kif prova jagħmilha l-ġid Ġesu, b'ħafna ħlewwa, b'ħafna mħabba. Dina hi l-missjoni tal-Knisja li tagħmel il-ġid ma' kulħadd. Għalhekk sidint lilek Eċċellenza biex tgħidilna ftit kif tiżvolġi din il-missjoni tagħha l-Knisja u grazzi li lqajt l-istedina tagħna li tiġi fil-programm. Jiena naħseb anki waħda mill-prinċipji li aħna nemmnu fihom, Father Charles, hija li Sidna Ġesu Kristu ġi biex jurina dak li tal-missier u applikawna. U jiena waħda mill-affarijiet li xtaqt li hekk anke nsemmi jiena lija kien ta' dawl kbir. Meta għandu ngħid li Alla l-missier kull ma kiteb fil-kelma tiegħu ma bedix minnu, imma beda minna. Nistħajlu li hu qal x'inhu tajjeb għalihom. U tagħna propju l-kmandamenti biex jurina x'inhu tajjeb għalina. U dik tani dawl kbir ħafna f'ħajti. Għax bdejt infittex wara l-kelma li jgħid il-Mulej Ġesu, imma lili xridni nitgħallem. U meta nkiteb il-Vanġelu, mhux nibqa' dak li ġara meta kien hemm Ġesu. Lili illum dak il-Vanġelu għaliex il-Mulej jippermetta li nkiteb biex nitgħallem minnu. Mela aħna nħossuhom tqal il-kmandamenti għax ma nifhmux li għall-ġid tagħna. Li Alla bil-kmandamenti li jrid jagħmilli l-ikbar ġid li jista' jagħmilli u l-istess bit-tagħlim tal-Vanġelu. Anka pereżempju meta l-Vanġelu jgħid il-klassika affer li l-edewa tiegħek. Jiġifieri dak huwa hekk il-bażi. U rridu nifhmu li dak li jagħmel il-Mulej Ġesu anke fil-kmandamenti hawnhekk qed nitkellmu li fl-aħħar mill-aħħar Ġesu jkellima fuq din qed jgħidilha għaliex speċi għaddejt mir-relazzjoni għall-oħra ġralek. Li il-Mulej Ġesu meta spjegalna propju dawn il-kmandamenti u għarrid li permezz tagħhom aħna nkunu nistgħu naraw ftit x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Pereżempju, jien ngħid li biex tifhem il-ġid tal-kmandamenti ara kieku in-nuqqas li hemm ġo fihom jagħmluh lili. Jien kultant ngħid hemm xi ħadd li ma jaqbilx mal-kmandamenti. Kulħadd jaqbel, mhux kulħadd jixtieq li ma jisirqunix. Kulħadd jixtieq li ma joqtlunix. Allora Ġesu għalilna minflok ma tixtieq biss, għamlu inti tagħmilx dak li ma tixtieqx lilek innifsek. U allura fil-kuntest ta' din il-persuna Sidna Ġesu Kristu qed ipoġġiha tagħmel paragun aħna l-ħaġa li jista' jiġrilna Father Charles meta ma nagħmlux paragun tal-ħajja tagħna. Nażlu xi ħaġa li mbagħad il-paragun nagħmlu magħha. Li jiena nsir biex ngħidlek it-tajjeb għalija nnifsi skont ma naħseb. U allura Ġesu ħal post tal-kmandamenti għal din il-mara u Alla ħajtek quddiem dan il-kmandament kif inhi. U nixtieq ngħidha wkoll bħala teġġiġa ħafna mill-affarijiet li jkollna bżonn jekk inħallu Alla l-imbirek jippermettex id-difetti tiegħi diffiċli ħafna biex narafhom. Meta jkun hemm xi ħadd b'imħabba u jgħid li jisma' oqgħod attent pereżempju għaliex din il-ħaġa mhix tajba, tkun dawl mingħand il-Mulej ħaġa li ma fimtx jiena ikun qed jibgħat lil xi ħadd biex ikun jista' jgħidili ħalli nibdel ħajti. U naħseb il-każ tas-Samaritana huwa dan li allura dak li ma rfitx kien hemm Ġesu li poġġiha wiċċ imwiċċ ma' din l-imħabba kbira li hemm fil-kmandamenti biex imbagħad tkun tista' tagħmel paragun mela hemm x'inbidel f'ħajti. U allura nippretendu li minn dak il-mument għax intaqgħat ma' Ġesu bdiet tibdel ħajjitha. Imma Father Charles, għala din tiġi anke l-imħabba fraterna ta' bejnietna. Xi drabi aħna meta narfu l-ġid ta' ħaddieħor minflok ma ngħidu ilu u lestu t-triq
ngħidu ilu b'suppervja. Għax inti mhux suppost hekk, għax inti m'intix tagħmelekx differenza Ġesu. Ġesu bil-ħlewwa. Ħafna ħlewwa. U wara fejn wasal. Dan hu li bentalla ta' dan hu divin. Jasal biex tant jitbaxxa, jitloba biex ta' teħix. Ara dik il-mara kemm ħassitha importanti. Iktar u iktar meta saret taf li jidaq Messija. Imma anke dak il-ħin raġel. Qatt mara. Għalitilu. U fil-fatt jitloba jgħid l-isma' tinni daqsxejn. Ipprepara t-triq. Ara din ngħid ħaġa oħra biex aħna nkunu flok Ġesu. Mela aħna għandna żewġ ruoli. L-ewwel ruol li semmejna li jiena nkun flok is-Samaritana. Ejjew ma nitilfux iċ-ċansijiet li b'xi mod jew ieħor il-ħajja tagħna nipparagunawha jew direttament mal-kelma talla. Jew inkella ma' xi ħadd li forsi qiegħed jispjegalna l-kelma talla f'ħajjitna. Mela jien dik hija rwol tiegħi meta nkun is-Samaritan. Il-Knisja, l-missjoni tal-Knisja. Eżatt. Li tpoġġik fil-verità. Eżatt, dik hija. Immaġini anke jkun persuni oħra, Father Charles. Alla forsi allura tajt iċ-ċans biex nagħmel riflessjoni oħra jekk ma jimpurtax. Waħda mill-affarijiet li qegħdin insibu aħna llum hija li kultant jagħti jgħidlek Ġesu u mhux il-Knisja. Jien niftakar ftit ilu hekk qed ngħidha mhux b'nuqqas ta' mħabba ta' b'ħafna mħabba. Kien hemm nippretendi u qalt li t-tifla tiegħi fuq ir-radju, ma nafx min huma. U qalt li t-tifla tiegħi qalt li Ġesu iva imma l-Knisja le. Niftakar għat-tilesma mhux ħaġa ħażina. Imma nittama li t-tifla tiegħek qed taqla l-Vanġelu u qed tagħmel dak kollu li qalli la tagħmel mulej Ġesu għax la tajba u għandix kelma wara miskina. Ġifier importanti ħassa ma nkunux sempliċisti. Ġesu jrid il-ħajja tagħna ngħidu aħna bħal kirurgu. Mhux veru dak jaqta xi ftit għax jaf li se nkun aħjar jekk jaqta xi biċċa li qed tagħmel lil Sara. Il-mulej biex joħroġ is-sabiħ tagħna qed jagħmel hekk. U t-tieni ħaġa nista' nkun minflok ir-rwol tiegħi se jkun flok Ġesu. Li jkun hemm xi ħadd forsi anke l-iktar jien ngħid. Inti tista' tevanġelizza l-iktar persuni li tħobb jekk għandek xi ħadd fuq ix-xogħol u inti tħobbu ħafna. Inti ma tistax tkun minflok il-mulej Ġesu. Għaddilu l-kelma. Mhux hekk. Għaddilu l-kelma. Pereżempju ħanajt xi ħaġa li pereżempju taraħ persuna forsi qed jagħmel biberija wisq, qed nsemmi fil-kuntest ta' żwieġ għax is-Samaritana. Is-Samaritana. Imma jekk qed taraħ tal-persuna forsi qed tagħmel biberija wisq ma xi ħadd ieħor fil-bidu. Għaliex se tkun responsabbli li se tħallih jitkisser u forsi l-mara tiegħu jew u r-raġel tagħha u tfal. Kieku nieħdu dawn iż-żewġ rwoli xi darba nkun Samaritan. Xi darba jiena nkun Ġesu naħseb id-dinja tkun ħafna. Isu inti fil-fatt ċennajt għalija, isu anke wera ħerqa illi salvala r-relazzjoni tagħha, rrid li r-relazzjoni tagħha ma' raġel tkun f'kuntest ta' żwieġ għal ġiet tagħha. Hekk tidher. Mhux hekk, għaliex nafu x'hekk jiġifieri x'impoġġuha f'dan il-kuntest. Nafu li stabilità ta' mħabba ġifieri anke f'relazzjoni kull relazzjoni li titkisser xi ħadd sejbati. Ma jistax ikun it-tnejn f'daqqa. Allura tajjeb li nibżaw għal-relazzjoni ta' żwieġ ħalli insalvaw lil nafusna u l-min jiddependi minna il-familja it-tfal tagħna. U kultant ikun hemm mhux veri li parti minna tkun li kultant rrid inħallas prezz u kultant mhux qed inkun simpliċistiku taħi, imma kultant il-prezz inkun anke bħal di tas-Samaritana inħares lejn il-karattru tiegħi. Nipparagunah mal-karattru ta' Ġesu u nibda ngħid għax jiena wett li nħobb u nirrispetta. Kif irrid inbiddel il-karattru tiegħi ftit ftit biex ikun jixbaħ din il-kwalità ta' mħabba nkella nagħmel l-irritin li jfettilli mhux bil-fors kun imħabba. U nibqa' b'dan il-ħsieb tiegħek għax veru ħsieb sabiħ u jalla aħna din il-kelma talla tinżer f'qalbna biex tagħmel ġid lilna u ġid il kulħadd. Grazzi. Grazzi lilek Father Charles. Mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'belt tas-Samarija jisimha Sikar, qrib il-biċċa art li Ġakobb kien talli l-ibnu Ġuseppi, fejn kien hemm ukoll il-bir ta' Ġakobb. Kien l-ħabta tas-sitt siegħa u Ġesu għajjien kif kien mill-mixi għad bil-qiegħda ħdejn il-bir. U ġiet mara mis-Samarija timla l-ilma. Ġesu qalilha għatini nixrob. Id-disċipli tiegħu kienu marru l-belt jixtru x'jieklu. Il-mara mis-Samarija qaltlu kif
inti ludi u titlob li Samaritana biex natik tixrob? Qaltlu hekk għax il-lut ma jitħaltux mas-Samaritani. Ġesu weġiba, kieku kont taf id-don ta' Alla u minu dak li qiegħed jgħidlek għatini nixrob, kieku int kont titolbu u hu kien jagħtik il-ma ħaj. Qaltlu l-mara, Sinjur, minejn se nġib l-ilma ħaj jekk anqas biex timla ma għandek u l-bir huwa font. Jaqgħu int aqwa minn missierna Ġakob li tagħna dan il-bir li minnu xorobu u lidu u l-imrieħel tiegħu? Weġiba Ġesu, kull min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jagħtih ħlaġġ, imma min jixrob mill-ilma li nagħtih jien qatt iżjed ma jkun bilaġġ. L-ilma li nagħtih jien isir fih għajn tal-ilma li jwassal sal-ħajja ta' dejjem. Qaltlu l-mara, għatini dan l-ilma, Sinjur, biex ma jaqbadnix laċ u anqas ma nqgħod ġejja u sejra hawn nimla l-ilma. Int profeta, Sinjur, milli qiegħda nara. Missirijietna kienu jaduraw lill-Alla fuq din il-muntanja, imma intom tajdu li l-post fejn wieħed għandu jadura lill-Alla jinsab f'Ġerusalem. Għalilha Ġesu, hemm minni mara, jiġi żmien meta mhux fuq din il-muntanja taduraw lill-Missier, anqas f'Ġerusalem. Intom taduraw lil dak li ma tafux, aħna naduraw lil dak li nafu, għax is-salvazzjoni ġejja mill-Lut. Imma tiġi sija, anzi issa hi, meta dawk li tassew jaduraw jibdew jaduraw lill-Missier fl-ispirtu fil-verità. Għax il-Missier ukoll nies bħal dawn ifittex li jaduraw. Alla huwa spirtu u dawk li jaduraw għandhom jadurawh fl-ispirtu fil-verità. Qaltlu l-mara, jiena naf li ġej il-Messija, dak li jgħidulu Kristu. Meta jiġi hu kollox iħabbrilna. Għalilha Ġesu, jiena hu li qiegħed nitkellem miegħek. Kien hemm ħafna Samaritani minn dik il-belt li jemmnu f'Ġesu fuq ix-xhieda li tagħthom dik il-mara, tant li meta ġew ħdejh bdew jitolbuh biex jibqa' magħhom u għatem jumejn. Imbagħad ħafna oħrajn emmnu minħabba kliemu u lill-mara qalula, issa mhux għax qedtilna int qegħdin nemmnu, imma x'aħna wkoll smajnieh u sirna nafu li dan tassew hu s-Salvatur tad-dinja.